Il-preparamenti għaddejjin ġmielhom hekk kif nhar il-ġimgħa jingħata bidu għall-20 edizzjoni tal-Maratona Oħloq Tbissima li se tibqa' għaddejja sal-ħadd 17 ta' Lulju. Din il-maratona li ilha ssir għal dawn l-aħħar 20 sena isservi sabiex jinġabru fondi għal Dar San Giuseppe u l-missjonijiet li l-MSSP għandha fil-Peru, fil-Pakistan u l-Filippini u se tixxandar live mill-istazzjonijiet kollha fosthom Net Television. L-erba' filgħodu Net News żar Dar San Giuseppe u tkellem ma' Father Luis Mallija fejn spjega kif din is-sena il-flus li se jinġabru ser ikun qegħdin jintużaw għal diversi proġetti differenti fosthom sabiex jinbena ħabb ġdid ta' tfal Maltin li se jagħtihom esperjenza unika. Hawnhekk San Giuseppe xtaqna noħolqu ċentru tbissima, jiġifieri ħabb għat-tfal ta' speċi terapija alternattiva, qed nitkellmu fuq nużaw l-sports, nużaw il-pittura, l-arti, il-drama, il-viżwali, ġifieri isu affarijiet differenti alternattivi li t-tfal tihom is-saħħa li għandhom bżonn għal paslim. Il-flus li se jinġabru tul din il-maratona se jmorru wkoll għal proġetti oħra li minn xtutna bajnuna li tasal f'pajjiżi bħalma huma l-Peru, il-Pakistan u l-Filippini. Ma dik għandna proġetti oħrajn fil-Peru, xi snin ilu konna bnejna klinika li qed tara 40,000 ruħ fis-sena. Nixtiequ nikkwadruplawhom dawn ġifieri allora se ngħinu biex timbena klinika ħafna ikbar f'post iktar remot, jiġu fejn il-bżonn kiber ħafna. Allora dik hija qisu għajta ħelwa li nixtiequ li ngħinuhom biex ikompluha u lestuha din il-klinika. Il-Pakistan is-sena oħra konna bdejna wkoll ngħinuhom ikabru skola biex ikollha ħafna iżjed studenti bniet u subin. U allura qisu din is-sena nixtiequ ngħinuhom ħalli lestuha din l-iskola, skola kbira. U wkoll il-Filippini nixtiequ ngħinu ħafna nies li jgħixu fil-kartun ikollhom djar tagħhom, ġifieri nibnu djar dinjitużi għal mijiet ta' familji li nafu li msiken dejjem taħt l-ilma hemmhekk biex ngħidu hekk il-klima mhix komda, kultant xita, tornado, allura nixtiequ li intuhom dar dinjituża fejn dawn il-familji jistgħu jgħixu. Father Luis Mallija tenna li għat-tielet sena konsekuttiva din il-maratona ser issir ġewwa fil-Magħluq minħabba diversi raġunijiet fosthom minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Din is-sena wkoll ħanieħdu qisu l-istil tas-sena li għaddiet ta' qabel, anke parti minnha prekawzjoni u parti minnha għaliex qisu ħassejna li dan l-istil jiffunzjona wkoll. L-idea tagħna hija li jkollna ħafna kuntatti bl-Skype, jiġifieri live connections mal-missjonari tagħna fuq il-post insomma. Imma għandna diversi x'isimhom features li għamilna li jirriflettu fuq qegħdin x'qed nagħmlu x'għamilna s-sena l-oħra u x'nixtiequ nagħmlu dis-sena. Father Luis Mallija spjegalna li d-donazzjonijiet jistgħu jingħataw permezz ta' telefonata bl-SMS kif ukoll online fuq is-sit oħloqtbissima.com. Aħna dejjem nitilqu mid-Bissima. Id-Bissima hija l-ewwel parti tal-qalb li tirrifletti li jien qed nagħti każ ikun nixtieq nħares lejn għajnejk u nitbissimlek għax naf int min inti u xi bżonnijiet tista' jkollok. U allura id-Bissima ta' kull Malti u għawċi hekk f'dan il-weekend li ġej se tkun il-ħarsa tagħkom mhux veru biex ngħinu l-tant nies li tant jeħtieġu u niggarantilhom li kull għajnuna ħad tkun il-miraklu għal ħajja sbaħ aħjar ta' tant nies li qed jgħixu fil-missjoni, ovvjament mal-missjonarji Maltin tagħna. Desiree Grek, Net News.